Li ġara huwa li din il-pandemija tant Is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, qalet li kulħadd għandu responsabilità tiegħu biex hekk it-tfal ma jifilħux ma jinbagħtux l-iskola u bekk inżammu l-iskejjel miftuħa. Dan hekk kif il-ħamis mistennija tkompli s-sena skolastika wara l-btajjel tal-miliet. F'konferenza tal-aħbarijiet dwar il-proċess tat-tilqim għal COVID-19, is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika, il-Professur Charmaine Gauci, kienet mistoqsija dwar is-sitwazzjoni fl-iskejjel u l-istqarrija li ħarġet il-Union tal-Għalliema, l-MUT, li skont din il-Union l-awtoritajiet tas-saħħa taw parir biex l-iskejjel ma jinfetħux. Rridu biex aħna jirnexxilna nkomplu bħal maħdimna diġà li nżommu l-iskejjel miftuħin rridu naħdmu kollha flimkien. Kulħadd għandu responsabilità tiegħu, hemm il-ġenituri li jafu l-tfal tagħhom jekk huma ma jifilħux importanti li ma tibatuhomx u tirreferuhom mat-testijiet u anke meta titkellmu mat-tabib tagħkom. Nies kollha li jaħdmu fl-iskejjel l-istess bħal kwalinkwa post tax-xogħol ieħor għaliex mhumiex biss fl-iskejjel li jkollna l-każijiet imma anke fuq il-postijiet tax-xogħol. Jekk hawn nies li jkunu ma jifilħux, anke jekk jaħsbu li huwa rieħ tajjeb li jagħmlu t-test ħalli naraw jekk dan huwiex COVID jew le. Is-Supredendent tas-Saħħa Pubblika qalet li l-awtoritajiet tas-saħħa tkellmu dwar numru ta' każijiet ta' COVID-19 fost tfal żgħar. Qalet kif se jkun qed jissaħħaħ l-screening ta' dawk li jitlu fl-iskola u miżuri oħra ta' medikazzjoni. Intant fi stqarrija l-Kurja qalet li għal-jumej li ġejjin l-iskejjel tal-Knisja se jkunu qed joffru t-talib mod online. Qalet li sal-ħadd fil-għaxija se tinforma lill-ġenituri dwar x'inhu l-pjan għall-ġimgħa d-dieħla.